L-età ta' nies li jesperjenzaw eating disorders edha kull ma jmur tonqos, speċjalment riżultat ta' fatturi bħal buljar u l-medja soċjali. Dan joħroġ minn studju lokali li dwaru tkellimna mad-direttur ta' Dar Kennal Saħtek Darlene Zarafa li toffri diversi għajnuniet lil vittmi ta' eating disorders. Hija spjegat kif l-ewwel sintomi ta' eating disorder jinkludu eżerċizzju żejjed u fissazzjoni fuq id-dera. Skużi biex ma tikolx kif kienet tikol qabel forsi mal-familja jew inkella mal-ħbieb tagħha. Tibda tinqata' għaliha, tevita li tmur attivitajiet soċjali biex tintegra man-nies speċjalment fejn ikun hemm il-preżenza tal-ikel. Minkejja li l-anoressija, il-bulimja u l-binge eating huma fost l-aktar diżordnijiet komuni, fl-aħħar snin bdew jiġu nnotati wkoll diżordnijiet oħra, bħal meta persuna ma tkunx trid tikol ikel ta' ċertu tip ta' tessut, kulur jew rieħa. Tul id-9 snin li għandna nofru servizz rajna il-referrals il-persuni li ġu għall-għajnuna timbidel fosthom li jekk qabel konna qegħdin naraw aktar anoreksja u bulimja li qegħdin jiġu referuti u jiġu jitolbu għall-għajnuna, qegħdin naraw ukoll it-trend qiegħda tiżdied għal dan it-tip ta' kondizzjonijiet fosthom l-ARFID selective eating. Studju li sar b'kollaborazzjoni mal-Università ta' Malta fost tfal u żgħażagħ ta' bejn l-10 u 16-il sena jirriżulta li aktar ġuventur qed jesperjenzaw dawn id-diżordnijiet. Meta jiġu l-ġuventur imbagħad dawn ħallu għall-aħħar biex ifittxu l-kura. Forsi għax ikun hemm l-istigma li l-kundizzjoni tal-eating disorder hija aktar marbuta mat-tfajliet. Allura mbagħad tkun aktar avvanzata, ġifieri meta jiġu għall-kura iħallu għall-aħħar biex ifittxu l-għajnuna. Il-kura li tingħata f'din id-dar tvarja bbażi tal-bżonn, minn servizzi ta' outpatients minn tim ta' professjonisti għal servizzi residenzjali bi programmi strutturati. Jingħataw ukoll servizzi ta' sapport tal-familja biex jifhmu kif għandhom iġibu ruħhom f'dawn iż-żminijiet diffiċli. Tul ix-xahar ta' Ġunju għamilna kollaborazzjoni wkoll mal-MCAS fejn studenti qegħdin tellgħu play fuq eating disorder u ħajamlu wkoll ġewwa Dar Kennal Saħtek fis-sala ta' Dar Kennal Saħtek ħajamlu għall-pubbliku ġenerali kif ukoll għal dawk illi jkunu interessati li jsiru jafu aktar fuq dan is-suġġett. Għall-għajnuna wieħed jista' jikkuntatti għal paġna fuq Facebook Dar Kennal Saħtek jew inkella iċempel fuq in-numru 2145 3690.